Reġa' wasal il-ġimgħa u nerġa' nilqakom għall-programm News.Mt. Minn hawn ftit ieħor ser ikun inawgurat ir-restawr li sar fuq il-Forti Sant Iermu. Naraw is-servizz. Il-Forti Sant Iermu bini mill-isbaħ fin-naħa t'isfel tal-Belt Valletta. Iżda l-imbena snin qabel inbniet l-istess belt. Fil-fatt il-kavallieri tal-Ordni ta' San Ġwan bnew din il-forti fl-1552. Luizana D'Amato spjegat kif l-istorja ta' dan il-post ma wafiqitx mal-mument li l-kavallieri ta' Malta tkeċċew minn Malta. Fil-fatt din il-fortifikazzjoni kellha sem kruċjali fit-tieni gwerra dinjija bħalma kellha fl-assedju l-Kbir. Is-sit huwa kbir u għandu l-istorja tiegħu hija vasta ħafna mill-perjodu tal-kavallieri bqa' sejjer sa mill-Ingliżi u iktar il qudiem. Allura ovvjament għandu kważi l-maġġoranza tal-istorja ta' Malta stess. Għal snin twal il-post ma kienx aċċessibbli għal pubbliku u l-ġrajiet li għadda minnhom l-elementi naturali u traskuraġni ta' poplu li forsi ma kienx daqstant konxju tal-wirt storiku rawh jitmermer ftit ftit. Sakemm ftit ta' snin ilu beda r-restawr fuq skala kbira. Restawr li llum huwa lest biex il-forti jibda jitgawda mill-pubbliku. Naħseb li l-iktar ħaġa importanti li se jkun qed jagħti huwa li għall-ewwel darba l-Forti Sant Iermu se jkun aċċessibbli lin-nies. Naħseb post illi għal tant snin intuża għal skopijiet militari u li kien magħluq min-nies permezz ta' dan il-proġett, in-nies se jkollhom l-opportunità li jgawdu u li josservaw dan l-iżvilupp importanti fil-patrimonju ta' pajjiżna. L-ispiża r-restawr tal-fortifikazzjoni laħqet 17 miljun euro u l-proġett kien kofinanzjat mill-fondi tal-Unjoni Ewropea. Ix-xogħol tar-restawr inkorpora fih il-ftuħ ta' mużew li se jieħu l-udjenza li żżuru vjaġġ mal-istorja Maltija. Li tista' tapprezza ċertu differenzi fl-arkitettura tal-perjodu storiċi wkoll. Ovvjament hemm is-sezzjoni tal-mużew u anke l-events u l-attivitajiet li ħajkunu jsiru matul is-snin f'dal post. L-attrazzjoni ewlenija tal-mużew hija s-sistema awdjoviżiva li se tirrakkonta dak li għaddew minnu l-Forti Sant Iermu u Malta fl-assedju l-Kbir u fit-tieni gwerra dinjija. Sistema li saret b'investiment ta' €9 miljun u li se tagħti esperjenza unika għal dak kollha li se jżuru il-mużew. Ta' min jirrimarka li fil-parti tal-mużew li tirrakkonta t-tieni gwerra dinjija hemm fdalijiet tat-teatru rjali, teatru li spiċċa vittma tal-bombi Ġermaniżi u Taljani. Għalkemm il-mużew se jkun aċċessibbli bi ħlas, id-dawra ta' swar se tkun miftuħa għall pubbliku. U għaldaqstant il-veduti spettakolari tal-Port il-Kbir se jkunu jistgħu jitgawdew minn kulħadd. Fl-istess dawra wieħed se jkun jista' jara numru ta' eżibizzjonijiet goffi tat-tieni gwerra dinjija li se jkunu f'garaxxijiet ħodor. Dawk li jżuru l-mużew se jkollhom ukoll l-opportunità li jitilgħu fuq il-Bejt tal-Kavallier li hija l-ogħla punt fil-Forti Sant Iermu. Minn hemmhekk wieħed jista' jara l-Belt Valletta kollha sad-daħla tagħha. Fuq l-istess bejt hemm monument li jfakkar l-ewwel vittmi tat-tieni gwerra dinjija. Ir-restawr tal-fortifikazzjoni tlesta propju fi żmien meta pajjiżna se jkun qed jiċċelebra anniversarju tal-assedju l-Kbir. Dan huwa proġett li mhux biss ta' ħajja ġdida permezz tar-restawr li dan il-forti jekk importanti fl-istorja ta' pajjiżna, se nkunu qegħdin nikkommemoraw permezz ta' dan ix-xogħol l-anniversarju tal-assedju l-Kbir tal-450 sena mill-assedju l-Kbir fejn hawnhekk seħħ kollox. L-attrazzjonijiet fil-Forti Sant Iermu jikkonsistu minn 5 swali fil-mużew, kalzri taħt l-art, il-kavallier u swali oħra li se jinfetħu fil-ġejjieni. Waqt li kien għaddej ix-xogħol tar-restawr ġew skavati numru ta' kmamar taħt l-art, kmamar li se tkompli ssir riċerka dwarhom. Fost il-postijiet ta' interess f'din il-fortifikazzjoni hemm il-Kappella ta' Sant'Anna, il-Knisja ta' Sant'Anna u l-Porto del Soccorso. Il-Kappella ta' Sant'Anna għad għandha l-bini oriġinali tagħha inkluż is-saqaf. Din kienet il-post fejn il-kavallieri ta' San Ġwan taw l-aħħar ġlieda qabel ma Forti Sant Iermu waqaf f'idejn it-toroq. Fatt interessanti dwar il-Knisja ta' Sant'Anna hija li l-fdalijiet tal-kavallieri intużaw biex jikkonsagraw il-bini. Sfortunatament, dan il-post inbidel f'kamra rikreattiva
fi żmien l-Ingliżi. Il-pubbliku se jkollu l-opportunità li jara dan kollu u dak li toffri iktar din il-Forti f'Open Day li se ssir nhar il-Ħadd. Ħajkun miftuħ għall-pubbliku b'xejn, nistudnu l-poplu Malti u Awċi jiġi jara u jżur dal-post u biex igawdiħ ukoll ovvjament għax fl-aħħar mill-aħħar huwa parti mill-patrimonju tagħna. Il-kuratur spjegat ukoll li għall-ftuħ tal-post hemm programm sħiħ imħejji biex kull min se jattendi jidħol aktar fl-atmosfera tal-post. U ħajkun hawn ċertu attivitajiet kemm kbar u kemm żgħar, ħajkun hawn xi reenactments mill-ingwardja u minn organizzazzjonijiet oħrajn. Ħajkun hawn ukoll artisan market fejn in-nies jistgħu jaraw ċertu delizzi Maltin fihom infushom u ħajkun hawn ukoll xi tours tal-post biex in-nies jistgħu jgawdu u jifhmu iktar il-post u l-istorja tiegħu wkoll. Mill-Belt Valletta għal-Gżira Awċija din il-ġimgħa bdiet l-aħbar li Anthony De Bono, ir-raġel tal-eks Ministru Giovanna De Bono, kien se jitressa il-qorti. Propju dan huwa t-tieni suġġett tagħna illejla. L-iskandlu ta' Ghawdex faqqa fit-8 ta' Marzu meta kien żvelat mill-Malta Today. Sa 24 siegħa wara, Simon Busuttil kien diġà qiegħed jiddefendi lil Giovanna De Bono. Saħansitra ddeskriva l-każ żvelat mill-midja indipendenti u li der b'mod ċar li dwaru hemm ta' provi bħala manipulazzjoni tal-Prim Ministru Joseph Muscat. Li ma tħallux il-Prim Ministru jimmanipulakom billi kull darba li ju jkun taħt pressjoni minħabba skandlu tiegħu jew tal-gvern tiegħu, jipprova jiddevja l-attenzjoni billi jaqla xi ħaġa mill-passat. Busuttil għamilha ċara mill-ewwel illi ma kien lest jieħu ebda passi. Minn dakinhar beda jiddeskrivi l-każ bħala tfih ta' tajn, anke jekk beda jsir magħruf ukoll li dak li tenna l-ewwel whistleblower kien imsaħħaħ mid-diskors ta' whistleblowers oħrajn. Persuni oħra li taw l-istess interpretazzjoni ta' dak illi kienet jiġri. Fi kliem sempliċi Tony De Bono, r-raġel tal-eks Ministru Giovanna De Bono, kien jibgħathom jagħmlu xogħol fil-privat imħallas minn fondi pubbliċi. Iffaċċjati b'dan, deputat wara ieħor tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista qalu li saru jafu bil-każ mill-gazzetti. Fosthom il-wib tal-istess grupp parlamentari, David Aġus, wieħed mill-aktar persuni qrib tal-kap nazzjonalista Simon Busuttil. Sirt tafu bl-iskandlu ta' Ghawdex mill-Malta Today intom? Sirtu tafu bl-iskandlu ta' Ghawdex mill-Malta Today intom? Iżda fil-25 ta' Marzu kien żvelat li David Aġus ingħata ħjil ċar ta' dak li kienet jiġri f'Ghawdex. Il-Malta Today żvelat email lil whistleblower fil-każ ta' Ghawdex kien bat lil David Aġus. Anke s-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Chris Said dejjem qal li ma kien jaf b'xejn dwar dan il-każ. Chris Said li kien elett fil-Parlament mill-istess distrett ta' Giovanna De Bono dejjem sostna illi ħadd ma kellmu dwarhom. Din id-dikjarazzjoni għamilha ftit wara li faqqa l-każ. Ara jien qabel ġie żvelat fil-każ fil-Malta Today, qatt ma kelli dawn l-allegazzjonijiet. Imbagħad irrepetija fit-28 ta' Marzu fejn b'mod ċar għalhekk. Nagħti ċans il-ħadd ieħor. Kont taf x'qed jiġri f'Ghawdex. Nagħti ċans il-ħadd ieħor. Diġà qedlek li jiena ma kellix ħiel ta' dak li huwa allegat illum. L-għada il-Malta Today ippubblikat email ieħor illi giddeb lil Chris Said b'mod mill-aktar ċar. Il-whistleblower kien taħ id-dettalji b'mod ċar. Dan wassal għar-reazzjoni tal-Prim Ministru. Kien ilhom sena jew aktar jafu bracket enormi li kien jinvolvi lir-raġel tal-eks Ministru ġewwa Ghawdex. U jien ngħid kellhom iswed fuq l-abjad u nistaqsi lil Dr. Said għaliex ma marx għand il-pulizija b'din l-informazzjoni, għaliex ma marx biex jibdew l-investigazzjonijiet dwar din l-informazzjoni. B'reazzjoni għal dan, meta maqbud fuq siq waħda, Chris Said qal li x-xogħol għall-voti mhux abbuż.
Għadek tgħid li dan mhux abbuż. Ara, Ġenis, il-pożizzjoni tiegħi spjegajta u m'għandi xejn x'naħbi, m'għandi xejn xi jħammar li wiċċi. Fil-waqt li kien għaddej dan kollu Simon Busuttil kellu biss frażi waħda xi jgħid dwar il-każ. Min jitfattajn għandu jħares lejn idejh u jara li idejh stess hija maħmuġa. Tibda kampanja elettorali, pum, tfaqqa skandlu biex jiddevja l-attenzjoni tan-nies. Partit Laburista illi għamel kampanja kbira ta' tfih ta' tajn dwar każ relatat Ghawdex. Kellek ukoll il-kampanja ta' tfih ta' tajn enormi fuq deputat tal-Partit Nazzjonalista f'din il-kampanja. Dak illi għal Chris Said ma kienx abbuż u li għal Simon Busuttil kien tfih ta' tajn kien investigat mill-Pulizija. Investigazzjoni li waslet biex Tony De Bono spiċċa il-qorti fejn qed jiffaċċja 13 l-akkuża. Fost l-akkużi insibu l-miżappropriazzjoni ta' fondi pubbliċi għad-dannu tal-Gvern u li jagħmel użu ta' ismijiet jew kwalifiċi folots sabiex ġiel titwemmen l-eżistenza ta' intrapriżi folots. Ir-raġel ta' Giovanna De Bono qed ikun akkużat ukoll li biħsara l-ħadd ieħor għamel qlieħ b'qerq ta' aktar minn 5,000 euro u li bħal uffiċjal pubbliku għamel użu ħażin minn flejjes tal-Gvern jew tal-privat. Il-Pulizija qed takkużahu wkoll li bħal uffiċjal pubbliku biksur ta' dmirijiet tiegħu għamel ħsara lil ħadd ieħor. De Bono qed iwieġeb mhux ħati wkoll għall-akkuża illi rrenda ruħu kompliċi bil-falsifikazzjoni ta' dokumenti illi meta wieħed jippreżenthom jirċievi bihom ħlas jew konsenja ta' oġġetti. Ir-raġel ta' Giovanna De Bono qed ikun akkużat li kommetta dawn ir-reati fil-waqt li kien uffiċjal jew impjegat pubbliku u bekk sar ħati ta' reat illi suppost ra li ma jsirx. Saħansitra kien akkużat ukoll li prova jinfluwenza persuni biex ma jagħtux ix-xhieda tagħhom. L-akkuża fil-qorti waslet biex Giovanna De Bono irriżenjat biss mill-Partit Nazzjonalista. Busuttil li ma kienx kapaċi ineħħijaw saħansitra kien dispjaċut. Irrid ngħid li jiena aċċettajt din ir-riżenja b'dispjaċir. Dawn l-aħħar żviluppi fl-iskandlu ta' Ghawdex taw stampa aktar ċara ta' x'seta' kien qed jiġri fil-Gżira ta' Tletoljiet fi żmien Gvern Nazzjonalista li tiegħu Simon Busuttil kien viċi kap. Għalkemm sal-lum għad baqa' ħaġa waħda illi mija ċara xejn. X'qal il-whistleblower lil Simon Busuttil u x'qallu lura il-kap tal-Oppożizzjoni. Meta kontu fil-qaw inti Qed mur naqra tuħu kors edukattiv ta' inti. Tgħidli x'qallek il-whistleblower. Jieri, sinjorina. Tgħidli x'qallek il-whistleblower inti xehtlu fil-qalek. Aħna dejjem lesti biex nisimgħu dak li għandkom xi tgħidulna lek iktbulna l-indirizz tagħna huwa onenews@one.com.mt. Nfakarkom ukoll il-programmi kollha mxandra s'issa tistgħu issibuhom fuq iċ-channel tagħna fuq YouTube. Il-kamra ta' l-aħbarijiet One News għandha wkoll paġna Facebook. Grazzi tal-li kontu magħna l-kumplament tas-serata tajba.